Inġabru il fuq minn 11,500 euro li permezz tagħhom se jinxtara apparat edukattiv lil tfal fuq l-ispettru tal-awtiżmu li għandhom bżonnijiet edukattivi partikolari u li ma jkunux jistgħu jikkomunikaw bit-taħdid. Dan fit-tmiem il-5 edizzjoni tal-Qaritona Nazzjonali li fija ħadu sem 770 student minn 15 il-skola primarja u medja tal-Istat, indipendenti u tal-Knisja. F'ċelebrazzjonijiet fl-eluq ta' din l-attività li ġiet organizzata fi spazju kreattiv fil-Kavallir ta' San Ġagbu il-Belt ġew ippremjati ir-rebbieħa tal-Qaritona li huma dawk l-istudenti li ġabru l-iżjed flus fl-iskola tagħhom. Iċ-ċelebrazzjoni ġiet ippreseduta mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima, Mary Louise Colejro Preka bħala il-President ta' The Malta Trust Foundation fil-preżenza l-ġenituri tal-istudenti rebbieħa u kif ukoll rappreżentanti tal-iskejjel li ħadu sem f'din l-inizjattiva. L-Iskola Primarja Sacred Heart u l-Iskola Primarja Chiswick House School li ġabru l-iżjed fondi fost l-iskejjel li pparteċipaw rispettivament ingħataw tifkira speċjali mingħand il-Malta Trust Foundation kif ukoll għotja ta' kodba u riżorsi mingħand l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Ġew ippremjati wkoll l-aħwa Aurora Bellizzi u Dejan Bellizzi mill-Iskola Primarja tal-Marsa talli irnexxielhom jiġbru l-iktar fondi fost l-istudenti kollha. Il-President ta' The Malta Trust Foundation spjegat li permezz ta' din l-edizzjoni it-tfal talmu iħobbu l-qari u skoprow dinja ġdida permezz tal-kodba. Ħeġġu l-tfal jaqraw, jisiru jħobbu l-ktieb imma wkoll jaħsbu fit-tfal oħra bħalhom biex inkunu nistgħu nagħnuhom ħalli nkunu nistgħu nipprovdulhom dak l-equipment speċjalizzat ħalli huma wkoll ikunu jistgħu jimxu l-qudiem. Minnaħa tiegħu il-Ministru Clifton Grima spjega li dan l-avveniment għandu sinifikat importanti ħafna hekk kif irawhem mhux biss l-imħabba għal qari fit-tfal imma wkoll li nrawmu l-imħabba li naħsbu f'ħadd ieħor. Permezz tal-qari inqajmu awareness u anka naraw li barra t-tagħlim li huwa marbut mod intrinsiku mal-qari ikollok anka ġbir ta' fondi propju għal kawżi ġusti.